Il-gvern minflok qed inaqqas il-pis fuq il-familji qed jitfa' aktar piżijiet u dan huwa evidenti bil-miżuri li qed idaħħal u l-prezzijiet li qed ikomplu jiżdiedu. Hekk sostna il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista li saritlu fuq Net FM fejn fakkar li huma bosta dawk li qed iħossu il-pis tal-għoli tal-ħajja. Pis li qed jinxteħed fuq in-negozji u l-konsumaturi. Bernard Grech fakkar li stħarriġ li sar man-negozji iż-żar wera kif kull sit ta' negozju qed ikollu jerfa' il-pis li tefa' fuqhom il-gvern u dan il-pis imbagħad qed jispiċċa fuq il-konsumaturi. Meta l-gvern jiddikjara dik l-għoli tal-ħajja, qed jintrefa' aktar pis mis-sit tan-negozju minn min ħaddem għax irid iżidlek iktar il-paga. X'qed jagħmel ħażin il-gvern? Illi mhux qiegħed jgħin lis-sit tan-negozju lil min iħaddem biex jerfa' dak il-pis u aħna qednilu peress illi min qed iħaddem qed jingħatalu pis ikbar. Ejnu billi tax credits, issilna is-snin ngħidu ilu din u baqa ma jridx jagħmilha. Fid-dawn ta' dan kollu, l-oppożizzjoni se tkun qed tpoġġi fuq il-mejda tal-Parlament mozzjoni favur l-anzjani, il-ħaddiema u l-familji illi bħalissa qed iġorru piżijiet kbar. Jekk il-gvern se jibqa' jissupervja, jimpika man-nies u ma jgħinx lill-poplu Malti, jimpika man-nies u ma jgħinx lill-anzjani, lill-pensjonanti, jimpika man-nies u ma jgħinx liż-żgħażagħ, lill-ħaddiema, lil dawk li jħadmu. Gvern nazzjonalista mmexxi minni jekk il-poplu jtina l-fiduċja se nkunu qegħdin indaħlu dawn is-soluzzjonijiet, dawn il-miżuri fil-pjantana ekonomiku għall-pajjiż li biex ukoll inwiżnu lil min ovvjament huwa l-konsumatur u minnu imma wkoll lil min qiegħed iħaddem. Huwa semma illi pajjiżna għandu bżonn jattira aktar investiment u joffri aktar pagi aħjar b'mod speċjali issa illi rajna l-effetti tad-daqqa mill-indiċi ta' korruzzjoni. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi f'dawn il-ġranet ħarġet aktar ċara id-differenza bejn il-partiti. Partit Laburista illi huwa maqtuħ mir-realtà u maqtuħ mill-bżonnijiet tal-familji Maltin u Għawċin u Partit Nazzjonalista illi anke mill-oppożizzjoni qed joffri soluzzjonijiet sabiex il-familji tagħna dejjem jimxu l-qudiem u jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Bernard Grech spjega li l-proċess ta' dialogu sabiex ikompli jinbena l-pjan ta' gvern ġdid nazzjonalista għaddej ġmielu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jispjega li huma diversi il-persuni, l-għaqdiet u l-imsieħba soċjali il resqu sabiex jagħtu l-idea tagħhom. Dan qed isir ma' kull settur. U mhux il-laqgħat biss li jsiru quddiem il-kamera jeżistu hemm laqgħat oħrajn li nagħmel jien ovvjament fl-uffiċċju tiegħi jew immur jiena għand entitajiet jew kumpaniji illi ma noqgħodux nuru kollox għaliex ikun hemm min jixtieq anke jżomm il-privatezza tiegħu u hekk għandna nagħmlu. Però għandna wkoll numru ta' timijiet illi fihom 6, 7, 8, 10 min nies illi jiddiskutu suġġetti varji. Dawn ukoll huma xogħol li ma jidirx illi issa ilu għaddej għal dawn l-aħħar xhur. U jekk alla jrid ikomplu għaddejjin u l-istedina hija lilek li qed tisma'. Inti wkoll tista' tkun parti mill-ħidma tagħna. Xejn Riolo għal Net News.